aħna unarfu fis-sakrament tal-Eukaristija l-għajn tal-Rejja Issa di nofruha għal-ewwel tal-fratelli u konsorelle tal-fratellanza tas-sakrament. Sa se nitolbu dawn is-salmi għal diffikultà nil-għadda. Sekku il-paġna 4. Għatina nitolbu l-inqibu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek li nħossu fina bl-għajda dan li jirrefletilna l-fidwa tiegħek. Int li jintanna u tgħixu s-santa l-manna l-missir flimkien ma l-Ispirtu Santu għad-dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Dak iż-żmien Melkisedek is-Sultan ta' Salem li kien qassis tal-Allodi ġib ħobs umbir, biru u qal imbierek Abram minn Allodi li ħalaq is-sema u l-ard. U imbierek Allodi li raħab f'idejk l-dewwa tiegħek. Jina rċevejt minn il-mulej it-talim li għaddejt il-kor. Ġifiri li il-mulej ġesmu il-lejl li fih kien it-tradut. Ħajl ħobs, wara li rat il-ħajl, kisru u qal. Danu ġismi li jingħata likom, għamlu dan tifkira tiegħi. Hekk ukoll wara li kien ħajl kalċi u qal. Dan hu il-kalċi tal-patt il-ġdid, b'demmi. Kull meta tixorbu għamlu dan tifkira tiegħi. Jidu il-ħobs ħajl li niżel mis-sema jgħid il-mulej. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs, jgħix għal dejjem. Il mulej ma'
F'dak iż-żmien, Ġesu għad jitkellem il-folol fuq is-salt Natal u fejjaq il-dawk li kienu jeħtieġu l-fejqa. Il-jum kien wasal fit-tmiem. Resqu lejn 12 u qalulu ibaqhom in-nies ħajmorru fl-irħula u fl-irsiesja tal-qrib biex isibu fejn jispieħu u jieklu xi ħaġa għax hawnhekk qegħdin f'post imwara. Iżda hu qalilhom għadhom intom x'jieklu. Qalulu m'għandniex aktar minn 5 ħobsiet u 2 xutiet. Jekk m'għandniex immorru aħna stess nixtru l-ikel għal dawn in-nies kollha. Għax kien hemm madwar 5,000 raġel. U għal id-dixxikli tiegħu qegħduhom bil-qiegħda 50-50. Hekk hawn. U qegħdu kulħadd bil-qiegħda. Imbagħad ħal 5 ħobsiet u 2 xutiet, refa' għajnejh lejn is-sema, berikhom u qasamhom u tom lid-dixxikli biex inewruhom lin-nies qudiemhom. U kulħadd kienu xebaħ. U l-bċejjeġ tal-ħobs li fadal inġabru fi 12 ħoffa. Il-kelma tal-Munej. Meta Papa Urbano Verba waqaf il-festa ta' Corpus Christi, spjega għaliex ried li fil-Knisja kollha issir din il-festa b'solennità. U jixtaq li nażbu ftit illum fuq dak li qed naħseb għalina llum jotħafna. Il-Papa jgħid kemm hu importanti li din il-festa tgħinna biex tissaħħaħ fina il-fidi. Il-fidi Ġesu preżenti fl-Eukaristija. Din nirċevuk għall-ewwel darba nitolbu. U lejn Ġesu li ħallejtilna l-ġismek u demmek biex bihom ngħixu ħeġġiġna nirċevuk aktar ta' sikwit ġoqalna, fidi u devozzjoni nitolbu. Aħna nofruhom l-ewwel net tal-Knisja tiegħek Artista u Kattolika. Għatija slim ħarisa għadhom mixxija mad-dinja kollha. Flimkien ma' taqli tiegħek il-Papa Franġisku ma' l-Iskof tagħna Charles miet għaddi tiegħek li nagħmlu jisħobni u ma' l-ismijiet kollha li jħadnu u jisqarru il-fidi veru Kattolika li għandkollha kemm tiegħek wettaqa għad-nisa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U għaw l-lej qabel ma bata għal-ħobs
fidej għal-Isa u l-birka tiegħu. Refajnek li is-sema li għadna missir li tista' kollox. Raddek il-ħaj, birek, qassam, ta' id-disċipli tiegħu u qal, utu u kullu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ecco kol wara li klaħada li kanċi għasis bidej għal-Isa un-birka tiegħu reġalat il-ħajr birek ta' id-disċipli tiegħu u qal udu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kanċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xerret għalikom għal-dedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu